L-ex Spettur tal-Pulizija u ex uffiċjal tal-FIAU Jonathan Ferris għandu jiġi investigat mill-Pulizija dwar ġurament fals li għamel quddiem il-maġistrat fl-inkjesta Egrant. Dan joħroġ mill-konklużjonijiet ulterjuri li għamel il-maġistrat Aaron Bugeja fit-tmiem tal-investigazzjoni tiegħu li konfermat il-gidba li saret fuq il-Prim Ministru u l-familja tiegħu permezz ta' dokumenti folots. Jonathan Ferris allega li mill-Bank Pilatus sar trasferiment ta' miljun lill-kumpanija Butardi li skontu kienet ta' Michelle Buttigieg u ta' Michelle Muscat. Meta din l-allegazzjoniet qiegħdet taħt il-lenti forensika u tal-maġistrat Bugeja, ir-riżulta li din ukoll kienet allegazzjoni falsa li ġiet ippubblikata minn Daphne Caruana Galizia u mtennija minn Jonathan Ferris quddiem l-inkjesta. Lill-maġistrat Ferris qallu li din kienet f'rapport tal-FIAU u li l-flus għaddew minn kont ta' ċertu Lejla Alijeva. Iżda l-maġistrat iddikjara li kemm ix-xhieda teknika u kemm ix-xhieda ta' rappreżentanti preżenti u passati tal-FIAU bl-ebda mod ma kkonfermaw dak li xehed Jonathan Ferris. Qal li dan rid jingħad ukoll ma' dak misjub mill-forensic accountant Miroslava Milenovic dwar l-interpretazzjoni tal-miljun imsemmi minn Jonathan Ferris. Il-maġistrat qal anke hawnhekk dak li kien qiegħed jallega Jonathan Ferris kien imur kontra dak miktub minn Caruana Galizia u minn dak li qalet li rat Marija Efimova fil-bank. Dan meta Caruana Galizia u Efimova kienu qalu li trasferiment kien sar minn ċertu negarin Sader Ħaxeminejad u mhux minn Lejla Alijeva, il-persuna li semma Ferris fl-inkjesta. Kien għalhekk li l-maġistrat Bugeja talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex abbażi ta' dak li rriżulta mill-provi diretti u d-dokumenti tal-analiżi forensika jinvestiga lil Jonathan Ferris għax fi kliem il-maġistrat juru li hemm prima faċe ġurament fals da parti tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.